Min huma Jade, Jamie, Amber u Oliver u minn liema avventuri għaddu. It-tim tal-Sinna ltaqa' mal-awtriċi Claudia Mikallef sabiex jitkixxef aktar dwar dawn il-karattri u dwar l-istejjer tagħhom. Din hija l-ewwel sensiela tiegħi. Din inkitbet fuq perjodu ta' ftit inqas minn sena waqt li jiena kont qed inrabbi l-uliedi żgħar u ma stajtx neżerċita l-professjoni tiegħi ta' għalliema. Allura permezz ta' dawn l-istejjer sibt l-iżvok tiegħi u sibt il-mezz kif avolja m'iniex preżenti fil-klassi nista' nwassal il-messaġġi lit-tfal. Dawn huma tfal karattri ispirati mit-tfal Maltin. Ispirati mill-istudenti tiegħi, ispirati mit-tliet uliedi, tfal f'kuntest Malti, f'kultura Maltija, fejn pereżempju il-valur tal-familja huwa qawwi ħafna, il-preżenza ta' naniet pereżempju li huwa element li huwa b'saħħtu ħafna fil-familji Maltin. Huma wkoll stejjer li huma fuq Malta kurrenti. Fl-2022 fejn pereżempju għandna realtà ta' teknoloġija l-bombardament minn kull imkien li t-tfal qed jesperjenzaw kuljum. Kif ukoll pereżempju realtajiet bħal ħarsin tal-ambjent, li nħarsu saħħitna, li nagħmlu l-eżerċizzju, dawn huma kollha affarijiet li jidħlu ħafna f'din is-sensiela ta' stejjer. F'dan it-tant bdiet riesqa lejn ir-raġel li jibes l-iswed. Kellu ċilindru mwaħħar ma' daru u maskra skura ma' wiċċu. Kemm kienu jieħdu gost kieku kien hawn il-papa u huwa Daniel li kieku kellhom jaraw il-buwaddas u l-apparat tiegħu. Fid-daqqa u l-ħin, Hazel bħal ħasset il-kurrent tal-ilma jinbidel u l-għawim tal-maskra li kien lemaħ lis-sirena beda jagħmlilha sinjal u jipponta l-isfel. Hazel tħawdet xi ftit għax ma kienitx imdorrija b'dawn is-sinjali, ma bdiet tifhem xejn. Boq. Fl-istess waqt, bdiet tħossha ftit diffiċli biex tom kif kienet qed tagħmel sa dak il-ħin. L-għana ewlieni ta' dawn il-kodba u li jagħti divertiment, ħanibdew minn dak il-punt. Però b'mod sekondarju mbagħad kultant b'mod sottili u kultant b'mod iktar ovvju, dawn il-karattri jgħalmu lil qarrejja ċertu ħiliet pereżempju li ħajġu bżonnhom kuljum, bħal pereżempju il-ħila li tkun assertiv. Jekk inti hemm xi ħadd qed idejqek kontinwament mela hemm mod u mod kif tiraġixxi u ġġib ruħek biex itsemma leħnek b'mod pożittiv ħanejtek. L-età li huma mirati għalihom dawn il-kodba huma tfal bejn is-7 u 11-il sena. Jiddependi il-livell tal-qari ta' tfal, però bħala temi ninsab ċerta li dawn it-tfal kollha ħajsibu xi ħaġa li tappella għalihom. Għaliex speċjalment fl-istejjer element ta' sorpriża ta' misteru lejn l-aħħar li jirrispetta wkoll l-intelligenza ta' tfal li fl-aħħar mill-aħħar huma jridu jaħsbu ftit u jirriflettu u jiddeċiedu it-tmiem tal-istorja. Il-kurrenti bdew jiżdiedu u Demba ma setax tmexxih sew. F'salt wieħed bħal donnu beda jdur kollox f'ċirku tont u kollox beda jinġibed l-isfel lejn ħofra mdalma fil-qiegħ tal-blat. Il-ħofra bdiet tibla kollox. Il-ħut iż-żgħir beda jisparixxi għal ġofija b'ħeffa kbira. Il-ħoss tal-ilma jaġġel minn magħha beda jtarraxa. Hazel bdiet tħossha titlef il-kontroll u ħakimha biża' kbir. Addio t-teżor, bdiet tħoss kollox idur biha u bdiet tisma' leħen fil-bogħod jgħidilha: Hazel, Hazel! Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.